Għaliex fir-randan imħeġġeġ insum. Kif jgħinni is-sawm biex insir persuna aħjar? Veru li hemm valur fli niċċaħħad u noqgħod lura minn xi ħaġa għal żmien qasir. It-tweġiba tinsab f'kelma waħda. Iva. Bla dubju, meta inrażżan l-aptit u l-ġibdiet tiegħi, inkun qed nitgħallem mhux biss biex ma nesiġerax, imma wkoll biex nikseb lura kontroll fuq ħajti. Xi daqqiet fil-ħajja u ta' siwi li noqgħod pass lura. Imma mhux biss. Is-sawm jgħinni naraf iżjed lili innifsi. Il-kultura konsumista li qed ngħix fiha tipproduċi firxa sħiħa ta' vizzji li ħelu iġibuni skjaf tagħhom u ikaxkruni magħhom. Faċli nitlef kull sens ta' kontroll. Insiba bitqila biex nara fid-differenza bejn dak li hu biżżejjed u dak li hu aktar minn biżżejjed. Is-sawm jeħlisni minn dan. Jgħinni nerġa' nieħu r-riedni ta' ħajti f'idejja biex ta' kuljum inkun kapaċi nagħmel għażliet dejjem aħjar. U nersa aktar lejn lan veru li għalih ġejt maħluq. L-inħobb. Nitgħallem ninħeles minn taħt il-kontroll tal-ikel, il-poter, il-flus, l-status, l-immaġini, is-suċċess, l-oġġetti, ritmi ta' xogħol li jasruni, il-midja soċjali, kif ukoll bżonnijiet oħra li huma moħbija wara ħolm li spiss hu vojt u fieraħ. Bit-taħriġ kejken fiċ-ċaħda tiegħi nnifsi inkun nista' nikber u insir aktar kapaċi biex ma nibqax il-sir u vittma tal-ġibdiet tiegħi. L-iċken fedeltà fil-ħwejjeġ iż-żgħar tħarriġni biex nikber fil-fedeltà lejn ħwejjeġ ikbar. Iva, is-sawm jeħlisni. Jeħlisni biex nista' inħobb dejjem iżjed.